It-tnejn filgħodu ingħatat l-aħħar tislima lill-eks Ministru u eks deputat mexxej tal-Partit Laburista Joe Brincat li miet nhar il-ġimgħa li għadda fl-età ta' 81 sena. Il-funeral ta' avukat Brincat li fih attendew ukoll numru kbir ta' ħbieb u kollegi li ħadmu qribu sar fil-Knisja ta' San Publiju l-Furjana. Waqt il-qudiesa funebri li bdiet fid-9:15 ta' filgħodu ukoll attendew l-awtoritajiet tal-pajjiż diversi membri parlamentari dawk li ħadmu miegħu il-qorti flimkien maqraba u ħbieb personali. Aktar kmieni il-kortejo funebri għadda waqaf quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fejn ingħatat tislima xierqa mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela li kien akkumpanjat minn Martu Lidja flimkien mal-amministrazzjoni u membri tal-Partit Laburista. Il-mexxej Laburista u deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Daniel Mikallef poġġew bukketti fjuri fuq it-tebut tiegħu fil-ħers li waqfet għal ftit tal-ħin quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. L-avukat Brincat serva fil-Parlament għal 6 leġislaturi waqt li okkupa l-kariga ta' Ministru tal-Ġustizzja l-Artijiet u d-Djar bel-Lulju tal-1979 u Diċembru tal-1981, kif ukoll serva darbtejn bħala deputat mexxej tal-Partit Laburista għall-affarijiet tal-Partit bel-1976 u l-1980 u bel-1998 u l-2003. Kien ukoll Viċi President tal-Assembleja tal-Kunsill tal-Ewropa fl-1978 u għal ħafna snin kien rappreżentant ta' Malta fl-istess Parlament. Sa dan it-tant fil-Knisja fil-Furjana s-servizz funebri tmexxa mill-Kardinal Mario Grech li wkoll kien ħabib personali tal-istess avukat Brincat u kkollabora miegħu fuq il-programmi li kien ixandar fuq l-istazzjon One Radio. Fil-fatt il-Kardinal ħadem u kollabora ma' Joe Brincat minn meta kien laħaq Isqof Tgħawdex fl-2006 u kien iċempillu kull nhar ta' Sibt tard bil-lejl biex iwassal analiżi mill-Vanġelu f'esperjenza li damet 17 il-sena ta' kuntatt dirett. Sa Ġunju li għadda Dr. Brincat kien jagħmel programm segwit minn bosta mal-lejl fuq One waqt li kien ukoll kontributur regolari fatt ta' ġurnali, speċjalment l-Orizzont bl-opinjonijiet tiegħu li jittrattaw temi kurrenti. Fl-omelija l-Kardinal Malti semma diversi fatturi li kienu jiddistingwu lil Brincat f'dak li jagħmel u jgħid fost l-oħrajn għal kif ġew barra l-kontribut li tal il-familja tiegħu tal seta f'ħajtu kemm bħala professjonist, bħala politiku, kif ukoll bħala xandar. Il-Kardinal sema kif Dr. Brincat grazzi anke għall-eruq Franġiskani tiegħu kien kapaċi jagħmel riflessjonijiet sbieħ ħafna li minnhom anke huwa tgħallem ħafna u kien jgħidlu kif flimkien kienu it-tnejn kumpanni u dixxiepli ta' Ġesu Kristu, wieħed bil-professjoni tiegħu u ieħor bil-vokazzjoni tiegħu. Jien nemmen li it-twemmej li kellu Joe kien imnebbaħ mhux biss minn filosofija politika, imma mill-Vanġil. Li mbagħad naturalment sab ukoll il-kuntest soċjali. Il-Kardinal Grech tem l-omelija billi qal kif aħna l-kol Pellegrini fejn għandna mixja kemm twila jew qasira li xi darba qatt tispiċċa fuq din l-art għal kif jalla kull wieħed iħalli warajh il-ġid titnissel it-tama fil-bnedmin waqt li Kristu jibqa' l-ispirazzjoni biex ikollna soċjetà aħjar kif fl-aħħar mill-aħħar għamel tul ħajtu l-avukat Joe Brincat. Meta Joe der quddiem li mgħallem Ġesu din ir-risposta illi kien mistenni li jagħti. Il-lealtajiet tiegħu lejn id-dinja tajbejn kemm huma tajbejn spiċċaw. Imma baqalu lealtà waħda illi daħbitu fil-ħajja ta'